happy and you know we clap your hands. Din hija Kim meta fl-età tenera ta' 3 snin kellha tidħol fis-sala Rainbow minħabba lukimja. Minflok bħala tifla gawdiet it-tfulija tmur l-iskola u tilab ma' tfal oħra, ħajjita għattata l-isptar kemm f'Malta u anki Londra. Omma qalet li l-aħbar li reġa' ħarġilha l-kanċer kien xokk kbir. So t-tifla ovvjament dak il-ħin ħsabtu taf kif tibda tibki anka jisa kienet mbeżza. Ma għattilissa nerġa' morru fej ħbib tagħna, x'isom u malina ħbib tagħna, u kollok terġa' tibdew. Mister Kim jisobbi ħafna jara li l-bintu ma tgawdix bħal tfal oħra. Nibda ngħid għaliex pereżempju kellha tkun it-tifla tagħna għax aħna anke tħossha forsi kien ukoll tara tfal oħrajn dejjem skola u tfalli. Claudette qalet li qalba tinqasam meta barra l-uġieħ fiżiku Kim tgħaddi minn sfidi emozjonali minħabba l-effetti tal-kimoterapija. ċertu tip ta' pils tal-kimo kuljum, ċertu steroids li dawk jaffettwawhom ħafna tfal, minnhom jaffettwawhom ħażin ħafna fil-moods, minnhom jaffettwawhom ħafna fil-ġuħ, kollhom ħafna dwejja. Il-ġenituri jgħidu li kemm fis-sala Rainbow anke meta jmorru Londra grazzi għal Puttinu sabu familja kbira li ttihom is-sosten u ħafna mħabba. Angelo Reni għasna isom Anġli mhix mal-art. Ġifieri dak li jagħmlu ġifieri jkun jafu x'jagħmlu n-nies ġifieri kulħadd. Fil-ġimgħa l-kbira, Puttinu jibqa' jaħdem biex ilest il-binja l-ġdida fiċ-ċentru ta' Londra u dan sabiex il-familji jkunu ftit pass il-bot mill-isptarijiet ewlenin fejn imorru tant Maltin fosthom tfal. Kim tibqa' titlob biex ikollha ċans li tfiq. Inni għaddejja 6 years u issa nixtieq infiq. U hekk nitolbu Ġesu.